Il-Union tal-Għalliema l-MUT intalbet tirtira l-azzjonijiet li b'mod speċifiku jaffettwaw il-perkors edukattiv tal-istudenti dan għaliex huwa dritt ta' kull student li jgħix ħajtu b'mod seren waqt li jingħata edukazzjoni ta' kwalità. Dan tħabbar fi stqarrija l-Ministeru għall-Edukazzjoni fejn intqal li għal dawn l-aħħar 8 ġimgħat kien hemm negozjati mmexxin mis-Segretarju Permanenti fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru u s-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Edukazzjoni flimkien mal-Kap Eżekuttiv tal-MCAST. Intqal l-amministrazzjoni ikkomunikat ukoll numru ta' prinċipji u kundizzjonijiet li jiġu applikati f'kull forma ta' negozjati f'setturi vari u ma' unions diversi li hija obbligata tissalvagwardja. Ġie notat li numru ta' ġimgħat ilu il-Gvern poġġa fil-mejda d-diskussjonijiet dokument sieħ li inkludi ukoll proposti finanzjarji. Dawn il-proposti finanzjarji jirriflettu żidiet b'saħħithom li ma' proposti sal-lum ma kien hemm ebda kontra proposta fuqhom. Intqal li d-diverġenzi f'dan l-istadju mhuwiex l-aspett finanzjarju imma talbiet relatati ma' tibdil fil-preżenza tal-letturi u ħaddiem oħra fuq il-kampus. Fuq aspetti oħra li ġew diskussi ġie reġistrat progress tanġibbli fin-negozjati fosthom u b'mod partikolari fejn jitlu l-letturi. Fl-istqarrija il-Ministeru qal li lan ta' dawn in-negozjati huma li jitjiebu il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema. Ta' min jinnota li tul in-negozjati il-parti uffiċjali għamlet diversi talbiet sabiex jiġu irtirati d-direttivi industrijali li l-hom jaffettwaw il-ħajja studenteska. Dawn it-talbiet dejjem ġew miċħuda u sal-lum hemm reżistenza tant li d-direttivi għadhom fis-seħħ. L-istqarrija temmet tajt li l-amministrazzjoni tibqa' disposta għal aktar negozjati meta jiġu sospiżi tal-direttivi u terġa' tistieden lill-MUT sabiex tissospendi minnu fih tal-direttivi ħalli minnu fih jitkomplew in-negozjati. Sa dan it-tant fi stqarrija l-MUT qalet li mhux lesta tneħħi id-direttivi imposti f'dan il-kulleġġ.